Fit-8 ta' Settembru niċċelebraw it-twelid ta' Sitna Marija. Għalina l-Maltin insejħula wkoll il-festa tal-Vitorja. Din is-sena il-Dusija tiegħu il-Papa Franġisku laqa it-talba tagħna l-isfijiet ta' Malta u Għawdex biex din il-festa fil-Provinċja Ekklesjastika Maltija tibda tiġi ċelebrata bħala solennità. Għalina l-Maltin il-Vitorja dejjem kienet jum ta' tifkira u ta' ferħ, fl-istess ħin jum ta' kommemorazzjoni. Niftakru f'tant nies li mietu biex jiddefendu il-patrimonju reliġjuż, storiku tagħna l-Maltin. Inselmu wkoll l-eroj tal-assedju l-kbir u tat-tieni gwerra dinjija, imma nitolbu wkoll biex it-twelid ta' Marija jibqa' jġib il-ferħ li ġġib kull tarbija ġdida li tidħol fid-dinja. Wara kollox qegħdin niċċelebraw it-twelid ta' Alla, it-twelid ta' mara li kienet magħżula biex tkun il-qaddejja tal-mulej. Kemm għandna x'nitalmu minn Sitna Marija, mod speċjali fid-doni tal-umiltà, tal-bżulija u tal-imħabba. Marija Bambina tkun għalina l-koll tama u faraġġ.